Waqt attività politika fil-fost tal-imdina, il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech għalli dak li seħnar il-ħamis fil-ħatra tal-President Miriam Spiteri da Bono li fuqha kien sar qbil bejn il-Gvern u l-Oppożizzjoni kien jum storiku għalli awgura li Spiteri da Bono ikolla presidenza b'saħħitha u li timxi fuq id-diskors li għamlet istess dakinhar li nħatret. Dr. Grech għalli ftit snin ilu l-Partit Nazzjonalista ma ċettax li jiftiem fuq emendi jekk il-Gvern ma jaċċettax li l-President jintażel biż-żewġ terzi tal-Kamra għalli l-Partit Nazzjonalista żamm ibes fuq din u akkwista lodda biex l-Oppożizzjoni tkun parti importanti minn din l-għażla ta' kap ta' stat. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista għalli 8 xhur ilu l-Oppożizzjoni irsistiet għad-diskussjoni ta' persuna l-kariga ta' President, iżda b'linja li ma setax tinqabes. Dik li kull min kien kompliċi għall-impunità li wasset għal-tit ta' Daphne Caruana Galizia ma setax ikun President. Għalli minnu parti mill-problema ma jistax ikun parti mis-soluzzjoni. Il-Kap Nazzjonalista għalli dan juri li anke mill-Oppożizzjoni il-Partit Nazzjonalista jagħmel id-differenza aħseb wara mill-Gvern. Sostna li meta kien sema d-diskors ta' 8 ta' Settembru tal-2021 ta' Miriam Spiteri da Bono fejn kienet qalet li l-pajjiż irid jinfeda, kien ċert li Spiteri da Bono kellha ħafna xtofri bħala persuna ta' integrità f'kariga għolja fil-pajjiż. Il-Kap Nazzjonalista qal li l-unika roadmap tal-Gvern li jisraq il-flus tal-poplu minn flok li jinvesti palma għal ġara fid-distribuzzjoni tal-elettriku u fil-kuntratt tal-isptarijiet. Għalli issa sar magħruf li l-Gvern se jikri generators li jaħdmu bid-diesel b'37 miljun euro għal ftit ġranet u li jniġsu. Bernard Grech għalli 3 snin ilu l-Partit Nazzjonalista nieda l-pjan tal-enerġija tiegħu fejn fost affarijiet oħra għalli hemm bżonn it-tieni interconnector. Għalli ftit ġimgħat wara l-Ministru Miriam Dalli qalet li veru li hemm bżonn interconnector ieħor. Grech tkellem dwar il-ħamis li għadda fejn qal li wara li l-Gvern u l-Oppożizzjoni qablu fuq min għandu jkun President, ix-xandir nazzjonali ġab biss mistiedna mill-kamp Laburista, ħadd mill-kamp Nazzjonalista jew għall-inqas xi ħadd indipendenti. Qal li dan juri li l-PBS għadu maħkum mill-Prim Ministru li qal jibża jħalli diskussjoni u sostna li l-Gvern juża flus il-poplu biex jagħmel propaganda. Bernard Grech tem jgħid li l-Partit Nazzjonalista se jkompli jaħdem għat-tielet siġġu fil-Parlament Ewropew.